One. Mela, halleluja. Grazzi mulej. Thank you, Jesus. Nilqakom intom li dejjem tiffollowjana fuq YouTube u Facebook għal darb'oħra f'din il-laqa tagħna li aħna nagħmlu kull nhar Erbgħa, kull nhar ta' Sibt u kull nhar ta' Ħadd fej inxandru il-kelma tal-mulej u fl-essenza tal-pastors tagħna li illum mhux qegħdin hawnhekk imma il-kelma ħanaħorġuha xorta waħda, nistidnukom biex tinaqdu magħna u tidbirku magħna b'dak kollu li l-mulej se jagħmel magħna llejla. Alleluja. Mela, l-aħwa, illum nemmen li il-mulej ħajtina stampa profetika illum ta' dak li jrid jagħmel eżattament magħna llejla. Mela, hekk aħjar, mela, hekk. Mela, kont qed ngħid li ħajtina stampa profetika, jiġifieri dak kollu li ħanaqraw mill-kelma tal-Alla llum jista' jkun għalina wkoll. Jekk aħna nemmnu, jekk verament naħduha b'revelazzjoni, mhux ġast nisimgħuha u nkunu nafu li qiegħda hemm, imma nemmnu għalija tagħna u la saret hawn u la saret għal ħanaraw illum personaġġ ħanitkellmu fuq Pietru, l-Aziz Pietru. Kemm hawn minħobbu l-Pietru? Ħafna, vera, għandu ħafna xi jgħallimna. Imma dak li jagħmel ma' Pietru, il-mulej ovvjament les li jagħmlu magħna, jekk aħna nagħmlu bħal Pietru kif ħanaraw il-lejla. Sewwa, mela il-lejla aħwa taf tkun il-bidla ta' ħajtek. Mingħajr ma noqogħdu naħsbu li hija xi ħaġa ta' barra minn hawn għax il-mulej u dak li hu. Sewwa m'għandniex għalfejn nieħdu bi kbira meta naraw xi ħaġa sabiħa u kbira sseħħ. Għaliex? Għax Alla tagħna huwa aqwa u ikbar minn kollox. Minn kull sitwazzjoni, minn kull ħaġa li qed taqtanna qalbna, minn kull ħaġa li jenna nitolbu għaliha, illum għejdlu mulej. Illum dik jiena ħanara f'isem Ġesu Kristu. Mela, ħammorru Luqa 5, il-ktib ta' Luqa. Ħanaqraw żewġ skritturi għandna llum li verament il-mulej kellimni bihom u ħassejt fl-ispirtu tiegħi li għandi nixxarjhom magħkom għax ili ġimgħa naqrhom. Imma ħassejt li kellna naqsamhom magħkom illum ukoll għax kif tbirikt jien ħadd tibirku intom f'isem Ġesu Kristu. Mela, Luqa 5 ħanaraw skrittura pjuttost sabiħa, magħrufa ħafna, u ħanaqraw minn vers 1. Mela, darba il-kotra, u rajtek qed nistema' sew? Mela, darba il-kotra bdiet tross fuq Ġesu ġifieri biex tisma' l-kelma tal-Alla. Jalla dejjem hekk inkunu aħna nrossu ħanisimgħu l-kelma tal-Alla f'dal pajjiż f'isem Ġesu Kristu. Mela, u kien qiegħed f'xatt qadira ta' Ġennesaret. U ra żewġ dajjeż, din l-iskrittura fiha ħafna revelazzjonijiet. Ra żewġ dajjeż qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Issa, ħanfissruha aktar imma xtaqt nieqaf naqraw meta qal ra iż-żewġ dajjeż li Ġesu ma jaħrablu xejn, imma kien hemm iktar mid-dajjeż ġoda x-xatt, imma dawk kienu li Ġesu it-timbra, daku li Ġesu għażel bħalma kollha mażulin intom u jien. Mażulin, tefajneħ fuqna. Fuq tefaqajneħ fuq daw iż-żewġ dajjeż. Li waħda minnhom kienet ta' xmun. U talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art, imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dajsa.
Iġifieri, notajtu li din id-dajsa, waħda minnhom li tela fuqha, li kien għażilha qed jużasa. Qed juża. Rieda għall-użu tiegħu. Aħna l-mażulin tiegħu kollha qegħdin hemm għall-użu tiegħu. Għall-użu tiegħu. U llum ħajtina eżempju ħafna kbir Petru biha din. Meta temm li kellu jgħid, ġifieri meta spiċċa u li kellu jgħid qalu. Dar lejn xmunu qallu aqda fil-barra, fil-font u kalaw iġbieki tagħkom għas-sajd. Immaġina, issa meta Petru jiġbu qallu Mgħallem, għamilna lejn sħiħ, nitħabtu u ma qbadna xejn. Mgħallem, inti xogħolok għamiltu ta' hemmhekk issa fuq id-dajsa, aħna minnih ukoll. Taf li aħna minnih ukoll pa' speċi jiena nimmaġina din l-istampa, isma' aħna għandna lejn sħiħ nitħabtu. Ma qbadna xejn. Aħna esperti f'dak ix-xogħol kif tridna nerġgħu mmorru nitħabtu meta ħut m'hemmx fil-baħar. Għax ukoll qbadnieh. Naħseb li nimmaġina kieku jiena kont inħoss, imma nimmaġina li ħassa di Petru, imma arax qallu wara. Imma la qiegħed tgħid int ħankala ġbiek. Imma la qiegħed tgħid int ħankala ġbiek. Imma mulej, alla volja għadni mhux qed nara l-breakthrough tiegħi. La qed tgħid int ħanobdi. Ħankompli nfittxek, ħankompli nitlob. Imma mulej, la għadni ma fiqx. Imma la qed tgħid li int li bil-ġrieħi tiegħek kien infejqa. Jien ħankompli niddikjarah. Mulej, imma il-familja tiegħi għadha mkissra. Imma la int qed tgħidli ibqa' emmen u jekk temmen tara hekk ħanagħmel mulej. Hekk qallu Petru li akkost li kien frustrat, akkost li kien għajjien qallu imma la qed tgħidli int ħan nitfaħħom, ħankalhom iġbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li ġbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal li sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew imlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit merqux, mamma mija. Mamma mija, meta Ġesu jirrispondi għas-sottomissjoni tagħna stenna waħda kbira bħal di. Li mhux se tmiss lilek biss, imma se tmiss ukoll il dawk ta' madwarek. Ġesu jirrispondi, qed tinnotaw, jirrispondi għas-sottomissjoni. Ma nkomplu. X'mun Petru kif radan nxteħed f'riġlej Ġesu u qallu dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Hemmhekk qed naraw Petru meta rada l-kobor ħassu dudu. Ħassu li hu denju li jkun hemm il-mulej ħdeħ miegħu meta ra t-tjubija tal-Alla. Li rid seta ma qallu xejn mur kala ġbiek, laqwa li ħaddajsa inqeda pretka, imma Ġesu ma jħallinix b'xejn laqwa. Meta aħna natuh ir-riżorsi tagħna għax dik li hija d-dajsa, ir-riżorsi tagħna, l-ħin tagħna, il-flus tagħna, il-familja tagħna, il-ministeru tagħna, dak kollu li hu tagħna, ibqa' ċert li bħalma għamel lil Petru xi ħaġa hemm fil-komma lina. Żgur mhux forsi, bħalma ħankomplu naraw. Grazzi mulej. Mela, meta qallu hekk Ġesu għax huma baqgħu mistaġba kemm huwa
Għax huma kienu baqgħu mistaġba kemm u kemm dawk kollha li kienu miegħu. Ġifieri mhux hu biss ħass ra dak il-kobor Talla imma missel ħaddieħor. Ħaddieħor ukoll meta rada l-affarijiet iseħħu ra dak il-kwantità ta' ħud. Min fejn ġew dal-ħud? Imma immaġina. Min fejn ġew? Imma l-Alla xejn mhu possibbli. Dak il-vojt li hemm f'ħajtek, dak in-nuqqas li hemm, dak il-biżgħat li hemm f'ħakkatajn, jistgħu jitilqu. Jistgħu jitilqu u l-milej jifawrek b'dak kollu li int ilek tistenna. Imma baqgħu mistaġba għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qallu lil xmun meta raf dik is-sitwazzjoni għax forsi tibda tħossok meta aħna forsi noqogħdu lura, meta aħna forsi mhux ħaġa bil-fors, mhux minn qalbna li forsi Pietru għamilha di. All right, tafaħħom iġbieki, imma għax qed tetek int mulej, mhux għax għandi aptit. Kemm il-darba ġejnaw mhux għax għandi aptit mulej. Jew tajna mill-flejjes jew mill-ħin tagħna. Imma mhux għax għandi aptit, imma għax qed tetek, fimt? Ma tkunx mill-qalb, imma għax irrid nagħmilha. Bħalma ġralu Pietru, imma mbagħad beda jħossu mhux tajjeb. Mulej tbiegħed minni għax jiena forsi għamilta mhix daqshekk bil-qalb. Forsi għamilta b'obbligu. Imma Alla tagħna dejjem tajjeb, ara x'qallu. Tibżax minn issa l-qudiem int tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad tresqu d-dajsa mal-art, telqu kollox u marru warajh. Mela mhux tal-li fawru lil Pietru, tal-li trasformah. Hemmhekk Pietru kellu l-bidla ta' ħajtu. Jiġifieri istantanjament l-aħwa. Meta aħna verament dak li jgħid Alla nemnuh imma mhux issa nemnu għax qed nisimgħu il-kelma u mbagħad once li nitilqu minn hawn jew inkunu f'xi naqra challenge, jew f'xi tentazzjoni, ninsew kollox ta'. Jiġifieri jekk verament aħna nirċivuha bħala revelazzjoni, niggranfaw magħha dil ħaġa, it-trasformazzjoni ġejja. U ġejja biex tafu għal xiex, bħalma melli l-Pietru, ġejja biex inti tkun tista' tagħtih glorja, biex inti tkun tista' ħadd jużak f'ħajtek bħalma melli l-Pietru. Ibidlek it-trasformazzjoni li tiġi taf tiġi istantanja jekk taqbada hekk u ma tiddubitax. Ġifieri hemmhekk aħna qegħdin naraw li l-mument li nbidel kollox għal Pietru kien dak il-mument. Sewwa, vers 5 jedinna. Mallem, għamilna lej sħiħ nitħabtu, għalih kien li mallem. Ġifieri dak li għalmu, dak li jmexxih. F'sitwazzjonijiet li jkunu daqs ibsin, bħalma kienet di, għax wara kollox kienet lejxin tiegħu Pietru, ma qabad xejn, kienet lejxin tiegħu, saħtu fin-nofs lej sħiħ, imma għaraf li r-risposta edem, għax u li mallem tiegħu ma qatx ħares la lem u laqas law, u li mallem. He is our teacher, dak li jmexxina. Ħadd m'hemm li jista' joħodna istantanjament għal dak li jrid joħodna hu. Li mallem. Imma laqiet tgħidha int. Di hi l-iktar ħaġa li baqgħet għaddejja fl-ispirtu tiegħi. Għax qed tgħidha int mulej. Mhux għax qala xi ħadd ieħor, jew għax smajta minn għand xi ħadd ieħor, għax qed tgħidha int sa mbaxxi rasi mulej. Ħanitfax bik. U dak il-mument Ġesu qal, da nista' nużah. Il-da ħanitrasformah. Ħanużah għall-glorja tiegħi. Kunu onesti. Kieku kontu flok Pietru. Kontu
titfawhom ixbiki mal-ewwel. L-aħwa. Din il-kelma qiegħda sewwa biex toħodna minn fejn qegħdin għal dak li jrid joħodna il-mulej. Għal dak li jrid joħodna sewwa biex ma nibqgħux fejn qegħdin. Pietru se baqa' fejn kien. Li kieku ma qabadix ir-revelazzjoni li m'għandux triq oħra, ħlief kliem Alla, kliem Ġesu, għaxetta int. M'għandna l-ebda kumpass ħlief il-kelma t'Alla. Il-kumpass tagħna xejn. Għal kelmtek mulej naf li ħanirċievi dak li għandi bżonn. Għal kelmtek mulej naf li se nfiq. Għal kelmtek mulej naf li ħanoħroġ minn dan nuqqas ta' finanzi li għandi. Għal kelmtek mulej kull tentazzjoni, kull ħaġa li qiegħda żommni bound, marbuta titkisser. Għal kelmtek imma mulej m'hemm xejn aqwa minn kelmtek. Hekk kienet l-attitudni ta' Pietru. Issa, xrid għax qed jallimna Ġesu, għax wara kollox dak li rridu naqbdu x'qed jallimna Ġesu llum. Alla volja tlabt. U forsi għadek ma rċivejtx. Imma itfaħħom iġbiki. Itfa' xbiki. Għax iġbiki tiegħek ħajinqasmu bil-ħut. Hekk tfisser dik għalik. Taqtax qalbek li għadek fiha s-sitwazzjoni. Qed jallimna l-persistenza. Wara kollox, il-title kienet Ġesu jsejjaħ l-ewwel dixxipli taħdi. Iġifieri, bħala dixxipli l-mulej Ġesu, iridna nkunu persistenti. Mhux mal-ewwel mal-tempata. Inċedu l-armi. Right? Għax imbagħad dik li tiġri. Meta nkunu fit-tajjeb u meta nkunu on top of the mountain. Kollna ċabċib u bis u grazzi Ġesu. Imma jekk nkunu daqsxejn fil-wiet. Jew bil-mewġ ġej, sa nagħmlu? Irridu nissaħħu ma nċedux l-armi. Dixxiplu ta' Kristu. Hekk beda jgħallmu lil Pietru, għax fejn jrid jieħdu li nafu lil Pietru ħadu a long, long way. Sewwa u ħadem bih u glorifika l-Alla. Rrid l-ewwel iġibu fil-pożizzjoni li rritu. Alla volja mill-tlallmu tiegħek kollu, forsi tgħid imma daqs kemm li nitlob u daqs kollu s-sew nagħmel. Għadek ma qbadx li forsi għadek qed tom fl-ilma baxx. Taf xi ġifieri fl-ilma baxx li inti tibqa' tagħmel l-affari tiegħek. Kollox kif taħseb int u l-verità kif taħolqa inti. Mhux kif qed jgħid Alla, mhux għal kliemek mulej, kif naħseb jien. Kif qed indawwar il-kelma jien. Kif naqqas jew inżid jien. Għaliex jiġrilna hekk, mhux għax irridu ta'. Għaliex għax il-ġurnata tagħna mimlija. Sewwa b'ħafna affarijiet tad-dinja. Ix-xogħol, immorru nixtru, mal-familjari tagħna li forsi għadhom mhumiex bħalna ġifieri aħna kull fejn imorru Ġesu tila u Ġesu nieżel, hekk imorru niklu Ġesu, hekk imorru nixtru Ġesu, hekk noħorġu flimkien ħlief Ġesu ma ngħidux vera bejnietna, imma jekk ma tkunx maħwa bħalek, ħatara ċertu differenzi tarhom ma' wiċċek u forsi taħseb li mhux se jaffettwawk, imma ikunu qed jaffettwawk. Għalhekk għandna bżonn daily relationship mill-mulej, għax jekk tibqa' tuħu biss. Dak li jgħid it-television, dak li jgħidu sħabek, dak li jsir fuq ix-xogħol, dak li tara fil-ħwienet, dak li tara fit-triq, ara dak ħajiddomina. Imma jekk tagħmel imqal ftit ħin mal-mulej, int terġa' tintelab dak li hu tal-ispirtu. U tibbilanċja, anzi mhux tibbilanċja trid tiddomina dak li qiegħed kontinwament ġej sparat għalik. Ġifieri mhux għax inkunu rridu niġu f'ċertu sitwazzjonijiet,
Imma meta Ġesu qalilna ġeddu moħħkom l-ħwa, tiġi mġedda bil-fors. Jekk ma rridux nibqu nomu fil-baħar baxx, għalhekk qallu mur fil-fond, tafu li qallu hekk. Itfa' fil-fond, oħroġ il-barra fil-fond. Għaliex? Għax fil-fond hemmhekk se ssib iktar issa fejn timraħ. Ġifieri fejn ħassib il-breakthrough tiegħek, fejn se ssib il-ħsad tiegħek fil-baxx għadek ma sibt xejn. Mela tibqax iddur hemm, oħroġ iktar fil-fond, għalhekk qallu mur fil-fond, għax hemm se ssibhom il-ħut. Oħroġ fil-fond, fittex iktar lili. Fittixni iktar. U ssib dak li inti qiegħda tfittex. Għalhekk meta qallu għax kont wisq fil-baxx, titħabad. Titħabad. Taf li il-breakthrough ħadu Petru mingħajr ma tħabad xejn. Xejn ma tħabad. Mela għamel lej jitħabad. U ma swilu xejn. U għal-kelma tal-mulej, għax il-mulej kelmu wobdija, mingħajr ma tħabad xejn u ġietu dik l-abbundanza kollha. U hekk aħna għal-kelma tal-mulej, għax etta int mulej, jiena nemmen li ħajkolli breakthrough kbir bħal ta' Petru mulej. Hekk ħanemmen jien illum. U hekk ħatejt int, dak li għandek nieqes f'isem Ġesu Kristu, illum se jtulek bl-abbundanza l-mulej. Jekk taqbad din revelazzjoni, għax il-mulej jekk jgħidilna m'għandu he is no respecter of person, dak li jagħmel f'din l-iskrittura jista' jagħmlu magħna. Għaliex le? Għaliex le? Għalhekk hija stampa profetika li rritina llejla biex naraw, qed naraw din l-istampa ta' Petru u se sseħħ fostna llejla f'isem Ġesu. Amen. Mela, issa, xi jfisser fil-fond? Għax tgħidu li mela jiena fejn ħammur fil-fond. Dak kellu l-baħar. Aħna fejn ħammorru fil-fond? Il-fond huwa il-post ta' fiduċja totali, total trust. Oceans deep. Dik il-kanzunetta ma tgħidlek oceans. Immur fil-fond tal-oċean. Nintelaq mulej hemmhekk, ninżel fil-qiegħ bla kontroll, għax naf li jien sa tmexxin ma rridx nikkontrolla xejn. Ħanintelaq f'idejk. Mela hemmhekk il-fond huwa l-post totali, total trust, mhux parzjali. Mhux hemm dik naqra li nżommu lura, li nibdew nagħmlu. Dak il-pjan B nedulu aħna, plan B. Alright, biex jekk plan A li hija l-kelma tal-mulej ma tirnexxiex. Alright, ikonna il-plan B biex ma nfallix, biex ma nitkissirx. Imma l-aħwa, Petru għalhekk irnexxa għax ammetta l-falliment tiegħu. Ra, mulej ma qbadna xejn. Ammetta, mulej, dak li tant naffih, dak li tant espert fih, ma swili xejn. Hekk qallu, mulej ma swili xejn. Għaraf il-kelma tiegħu. Jekk verament naħsbu daqsxejn, fej nistgħu qed inżommu rriedni l-aħwa. Il-lejla fej qed inżommu dawk ir-riedni li mhux qed intuħ il-fiduċja totali l-mulej. Għax inkella mhux ħaninżlu fil-fond. Ħanibqu fil-baxx. Fil-baxx. Huwa l-post fejn inti titlaq dak li qed tara, dak li qed tesperjenza u tiggranfa kompletament mal-kelma. L-esperjenza ta' ħajtek ma xiex qed tħabbat wiċċek. Kontinwament. Tgħidli mhux lila qed nara, imma mhux dak li tara, dak li jgħid hu. Għal dak li jgħid hu. Jekk dak li jgħid hu huwa differenti u aħjar minn dak li qed tara, itlaq dak li qed tara u irċievi dak li qed jgħid.
dak hija tinżel fil-fond. Bħalma għamel Petru. Għalhekk biss se nerġa' nipprova mulej. Ix-xitan. Xogħlu hu li jiġi u joqgħod ifesfes. Wejja, mhux possibbli dik. Mis se jirnexxielek. Ħadd mu se jisemek. Ħadd mu se jagħti kasek. Dal-kliem li jibda jgħid. Right? U ħafna drabi jekk ma nissaħħux bil-kelma tal-Alla, jekk ir-relazzjoni tagħna l-aħwa mal-mulej mhijiex daqshekk qawwija u ħerqana, jelibna. Jelibna. Għax aħna l-forza tagħna mhix qiegħda fina. U kemm nafu kemm aħna esperti fl-affarijiet tagħna, il-forza tagħna qiegħda fih. Li meta aħna naqraw kelmtu, meta aħna nirċivuha kelmtu, meta nkellmuh u jkellimna lura, ħanissaħħu u ħajtina direzzjoni. Bħalma għamel il-Petru. Għad ġejtu f'istat fej ma tafx ħatamel. Għad ġejtu, naħseb ġejtu vera, biex tuħu deċiżjoni ma tistax tuħodha. Kif tiġi id-deċiżjoni mingħand il-mulej? Għaliex jedinna jekk għandek bżonn l-erf, itlobuli. Hekk tgħid il-kelma tiegħu u ntijulek mingħajr ma noqgħod bla ġbit, ġifieri bl-abbundanza. Minar ma jitqanqeċ. Ġifieri, mela għal-kelmtek mulej, jien naf li għandi l-erf. Jien naf li għandi dak kollu li għandi bżonn. U taraf ħajtek, għaliex, għax istantanjament bħalma għamel ma' Petru, jagħmel magħna. Għas-sottomissjoni tiegħu lil Petru, imlielu ixbiki. Issa, x'għamel Petru? Xejn bħal medna. Ħlief, emmen u obdieħ. Emmen u obdieħ. Huwa l-post il-fond. Issa qed nifhmu x'inhu l-fond, dak li jrid il-mulej. Il-fond, meta qed jgħidlek inżel fil-fond, issa huwa l-post fejn il-loġiku naturali, għax imbagħad sewwa il-loġik, ir-raġun, iċedi għal fidi sopranaturali. Issa hemmhekk iċ-challenge qiegħed il-fidi sopranaturali. M'hemm xejn naturali fiha di. Xejn. Kollox sopranaturali. Kollox għamelu. Kull ma minna, emminna. Kull ma għamel Petru, emmen u obdieħ. Emmen u obdieħ. M'hemm xejn loġiku. Il-loġiku kien qed jgħidlu mur id-dar, strieħ, orqod, inħasel u insa id-diżappunt li kellek. Dak il-loġiku kien. Imma għażel il-fidi sopranaturali. L-aħwa ittik il-ferħ tkun taf li hemm xi ħaġa aqwa minnek li int kull ma tistrieħ u tħallih jaħdem. Hija xi ħaġa fenomenali li lilek tatik is-saħħa, rest. Dak huwa rest mhux ma tagħmel xejn tagħmel għax inti tkun qiegħed you are letting go tiegħek, nnifsek. You are letting go id-dwejjaq, you are letting go id-dubju, li qed tneħħi l-biżgħat. Just il-kelma tiegħek mulej. U iktar minn hekk taf li ħattik riżultat. La kemm hawn minn ra riżultati b'daw il-mezzi ħanara. Hawn minn ra riżultati fidi sopranaturali. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Din hija knisja mbirka, halleluja. Thank you Jesus. Ġifieri esperjenzajni aħna nafu li huwa ħaj. Jekk ma taqbadx di li huwa ħaj u għalhekk naħanaraw il-qawwa tiegħu għax huwa ħaj. Mhix ġast hija xi ħaġa sabiħa miktuba, huwa ħaj qed jisma'na bħalissa. Ta' qiegħed hawn. Qed jieħu pjaċir jarana nikbru fil-fidi. Qed jieħu pjaċir jarana nintmew minn din il-kelma u qed jgħidilna lest li nagħmel miegħek dak li għamilt ma' Petru. Irċivija għajlu grazzi mulej, għax illum hija l-bidla, il-turnaround ta' ħajti. Mela, huwa l-post fej dak li ilek tistenna, mhux il-bot. Qiegħed fil-fond. Qiegħed hemm. L-ewwel Korintin 2:9 jedinna. Imma l-ewwel Korintin 2:9 bħalma hu miktub. Dik hija l-bażi għax hu miktub.
Palma qal Ġesu, hemm miktub li x-xitan nekkellmu, hekk hemm miktub. That's it. Dik tal-kundanna. Palma hu miktub aħna inħabbru dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem dak Alla lesta għal dawk għal min? Għal dawk li ħobbuh. Ħobbuh? Mela għalikom di. Amen. Daqshekk hija sabiħa l-kelma tal-mulej. Għalhekk Pitru qallu, għall-kelma tiegħek jiena ħanitfaħħom iġbeki. Ħaninsija s-sodda. Ħaninsa li jiena jien. Għall-kelma tiegħek ħanitfaħħom. U intek ejdlu mulej, illum minix ħansemmi eja aktar. Minix ħansemmi biża aktar. Minix ħansemmi Marti iktar u lebda toqol fisem Ġesu Kristu. Alleluja. Whom the Son sets free is free indeed. Ejja lawa. Temnuh dan. Amen. A greater calling. Issa. Ma waqafx hemm il-mulej les li jagħmel dal-affarijiet magħna. There's a greater calling. Ma jridx iħallik tibqa' fejn int, ovvjament, hekk trid tista' tibqa' fejn int u tmur il-ġenna xorta ta'. Għax inti la Ġesu huwa s-sit u s-Salvatur tiegħek. Postok huwa l-ġenna. Ħdeh. Imma tista' minn hawn tesperjenza dak kollu li huwa hu. Dak kollu li huwa hu huwa tiegħek. Ent irċivejt il-wirt tiegħek huwa Ġesu Kristu nnifsu. Bil-barkiet, bil-promessi, b'dak kollu li ġab fuq dak is-salib. Dak is-salib għalhekk huwa vojt. Għax Ġesu qiegħed hawn, qiegħed magħna ħaj. U meta taqbad di, tkun aware tagħha, mhux just knowing it, be aware. Ġesu qiegħed miegħi, Ġesu qed jismani, Ġesu qed jaf x'in inħoss. Ġesu qed jarani nikbi, Ġesu qed jarani nifraħ. Għax huwa ħaj. Hemmhekk tagħmel id-differenza kollha. Għax int għandek xi ħadd miegħek. Mhix ġast hekk klixé, int għandek il xi ħadd miegħek. Qatt li ma jidhirx m'hemm qiegħed. Hemm qiegħed. Minn esperjenza dan jafu. Jaf li Alla qiegħed hemm, mhux għax hemm miktub biss, għax esperjenza jinieh. So, għalhekk aħna sa fl-aħħar ħanalqu bi-skrittura li lilek ħaġġalek da li Ġesu huwa ħaj ħatidħol fik. Għax jekk tidħol fik li Ġesu huwa ħaj u qiegħed hawn kontinwament fuq id-dajsa tiegħek bħal Petru. Tinsiex, Petru taħ id-dajsa. U għażlu u tajelu. Ġifri jista' jkun qed jagħżlek imma inti tittielu d-dajsa. Id-dajsa huwa int. Alright, ġifiri hemmhekk. Ħanaraw issa Ġesu x'inhu eżattament għalik. Għax hekk ma taqbadx li huwa ħaj, li hu jħobbok, li hemm bżonn ikun fuq id-dajsa miegħek. Hemm bżonn. Mhux għax ma jridx ta' imma inti titħallih. Għax ma jitlax bil-fors. Jekk tgħidlu oqgħod hemm, ħajqgħod hemm. Ġesu mi tal-kulħadd. Għal kulħadd. M'hemmx għal dak għal ieħor għal ieħor, ma mhux kulħadd se jsalva li ma raġuni. Għax int trid tirċivih. Inti tkun tridu. Ma jistax jenforza lilu nnifsu u s-salvazzjoni li ġabilna bil-fors. Inti s-salva jekk inti tirċivih bħala s-salvatur tiegħek. Hemm qiegħda s-salvazzjoni imma għal min jirċivija. U daw kollu li huwa hu il-wirt tiegħu hemm qiegħed għal kulħadd. Imma jekk aħna nirċivuh. Jekk aħna ntuħ id-dajsa tagħna. Mela ħanaqrawha l-ewwel Korintin 15 di biex naraw xtejt il-kelma talla fuq li Ġesu huwa ħaj. Alright, inkantaw Ġesu huwa ħaj u nafu li naqrawha li huwa ħaj imma titesperjenzah bħala ħaj. Mela l-ewwel Korintin 15 ħanqraw xem. Ħuti, dana Pawlu,
irrid infakkarkom fl-Evanġelu li xandarnilkom u li intom il-qajtu, tinsewx, l-Evanġelu li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ, suppost. Qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jiena ħabbartilkom qed jgħid Pawlu, kemm il-darba iżommu għamma. Ġifri mhux irċivejta biss, titiżomma. Jekk ma jemmintux għal xejn, għax inkella, jekk ma żommiex, ħadd tiġi għal xejn. Inutli li smajta, titiżomma. Għax inkella għal xejn qed jgħid hawnhekk. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri x'għallimna li Kristu miet minħabba idnu bit-tagħna skont l-Iskrittura, skont hemm miktub, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum. Skont l-Iskrittura, għax hekk hemm miktub li Ġesu qam. Issa, qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u beda jidher lin-nies, lil-Kefa, u mbagħad l-12, imbagħad lill-aktar minn 500 aħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum għal dik il-ħabta sewwa. Xi għax kieku. Tajjeb, għadhom hawn magħna. Mela. Xi wħud minnhom raqdu, imbagħad lil-ġagbu dan Ġesu ħaj, lill-apostli kollha. U Pawlu qed jgħid, fl-aħħar lili wara kulħadd. Isni twelli tmormi hekk qabel il-waqt. Għaliex? Għax jien l-inqas wieħed fost l-apostli. U ma jistħoqlix nissejjaħ apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja tal-Alla. Imma bil-grazzja tal-Alla jien dak li jien u l-grazzja tiegħu fija mhux għax jien bravu, mhux għax jien edukat u naf ħafna, mhux għax jien espert, imma bil-grazzja biss ma għamilt xejn. Bil-grazzja tiegħu fija ma safitx fix-xejn għax tħabat ħafna iktar minnhom il-koll għad li mhux jien iżda l-grazzja tal-Alla li miegħi. Imma sewwa sew u sew jien dan aħna xandarnieh u dan intom emmintuh. Mela dan huwa il-fidi tagħna, ora dak li aħna nemmnu. Issa nkomplu. Jekk Kristu huwa mxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li m'hemmx qawmien tal-mejtin? Ġifieri din nisimgħuha kontinwament anke f'dal pajjiż. Ġifieri da pajjiż nisrani, niċċelebraw il-qawmien u lejt il-kbir u niġru bl-istatwa, alright, tal-lejt il-kbir, u mbagħad ħafna minnhom ma jemnux li ħanerġu nqumu. Ma jemnux li hemm ħajja oħra. Joqogħdu iwaqqu kaċċajtu intemmen li hemm ħajja oħra li int ħaterġa' tqum, intemmen dal-ħmerijiet. Skużi ta'. Qed ngħixu f'pajjiż bħal da. Fejn hu l-qawmien mill-imwiet li temmen fih? X'allum għax għadha ma rajtux. Ejja ħangawdu u mmorru nagħmlu laqgħat ma' minna għax għadha ħadd ma rah. Mhux hekk, illum hekk jirraġunaw ta'. Hekk jirraġunaw. U ġurnata għar minn oħra sfortunatament. Mela, jekk ma hemmx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam allura mill-imwiet. Imma jekk Kristu simgħu di ma qamx mill-imwiet, fira il-predikazzjoni tagħna ta'. Ġifieri, jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, vojta u bla sens l-Evanġelu li qed immorru nxandru. Bla sens. Għaliex, naraw għaliex. U wkoll il-fidi tagħkom. U aħna noħorġu wkoll ta' xhieda folot ta' Alla. Għaliex inkunu tajna xhieda kontra Alla li huwa qajjem il-Kristu mill-imwiet. Fil-waqt li ma jkun qajmu xejn allura, tiġi, jekk noqogħdu ngħidu l-qawmien u l-mejtin mhux se jqumu. Jekk tassew li l-mejtin ma jqumux u m'hemmx ħajja oħra, għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem. U jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira il-fidi tagħkom u intom għadkom fidnu bietkom.
Jekk Ġesu ma qamx, daqshekk mit spiċċa, inutli. Għalfej ġejna fid-dinja aħna, u x'qegħdin nagħmlu. U mitlufa wkoll dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, jekk ħanoqogħdu ngħidu u ċandru l-Vanġelu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Għaliex? Għax dawk orrajt qed igawdu jifirħu jagħmlu li għandhom jagħmlu, imma aħna qegħdin noqogħdu kif għandna noqogħdu. U mbagħad għal xiex, għal xejn. Ma noqogħdux nobdu il-Vanġel. Nobdu l-Vanġel. Nobdu dak li hemm miktub. U l-premju ma narawx. Allura x'memx, hekk tiġi, għalhekk imsiken aħna. Imma Kristu kien imqajjem, tassew, mill-imwiet l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Jiġifieri mela laqam Kristu għanqumu aħna. Huwa l-ewwel frott u aħna warah. X'inhi s-sugu ta' dan kollu? Is-sugu ta' dan kollu hu li aħna għandna skop f'din il-ħajja. Ma telaqniex arrajna hekk, arriħna Ġesu. Ġi, miet, irxoxta, fetħinna triq. Iktar minn hekk qed jgħidilna li jekk kelmtu naħduha bis-serjetà. U nagħmlu għax hemm miktub u għax nemnuha u għax inħobbuha il-kelma, ħanaraw prosperità f'ħajjitna fis-sens li dak kollu li hu tiegħu huwa tagħna, li ħanejxu il-ħajja fl-abbundanza li wara kollox hu qal li ġi biex jagħtina. Meta qed ngħidu l-abbundanza hija dieta li inti għandek lilu f'ħajtek, il-preżenza tiegħu qiegħda hemm, il-manifestazzjoni tiegħu fik u fuq dawk li inti tmiss u ta' madwarek din il-prosperità li tara il-kelma tiegħu timmanifesta u li naraw is-saltna tiegħu permezz tagħna għax jużana tikber. Dik hija il-prosperità, mhux xuttatura, mhux deżert. M'aħniex imsejħin għad-deżert l-aħwa. Aħna msejħin biex ikonna ġnien sabiħ, rajt nieħdu ħsibu għal Alla sewwa u natuh il-frott. Frott li ġej minn siġar b'saħħithom u abbundanti. Mela din l-iskrittura li rajt issa rajta biex tidħol fikom li Ġesu huwa verament ħaj, m'hemm l-ebda dubju. M'hemm l-ebda dubju, għax hemm miktub huwa ħaj. U meta inti għandek ħabib, meta inti għandek re, meta inti għandek lover, għax huwa kollox. Meta inti għandek sid, meta inti huwa dak li itik istruzzjoni, jfejqek. Għandek kollox prattikament bih u taf li hu ħaj u qed jisimek. U llum għandna stampa sabiħa bħal di x'jiġri għal min jissottometti anki fid-dwejjaq, għal min jissottometti anki fil-biża', għal min l-emozzjonijiet sa jiġu. Maħniex ħanedu ma nħossuhomx hemm qegħdin, imma x'tagħmel bihom. Jew ħadd issottometti għalihom u titkisser, jew tissottometti għalih u tara l-ħsad. Għax hekk ġiet. Tara l-ħsad u trasformazzjoni. Dak kien il-messaġġ li l-Mulej poġġa f'qalbi llum aħwan. U nixtieq li ma nafx minn xiex intom għaddejjin, imma kulħadd għandu l-problemi tiegħu. Sewwa, kulħadd għandu xi ħaġa li tkun qed tkiddu, kulħadd għandu xi ħaġa li tkun qed tejjieħ. Imma aħna lek niġu hawn biex blajnuna Alla u bil-kelma, għax il-kelma nifisha hija sopranaturali, bħalma kien il-miraklu ta' Petru, sopranaturali. Tista' tfejqek, tista' ittik teħilsek minn dak kollu li qed jiġi kontrik, tista' ittiklajnuna teleb dak kollu li ġej kontrik, tista' tgħinek tasal għad-destin tiegħek.
għall-pjan Alla lik li forsi m'intix qed tħossu, li forsi dejjem tgħidlu ma x'inhu l-pjan tiegħek għalija mulej. Jista' jwaslek għalih ukoll. U għejdlu f'qalbek, bħalma għamilt jien, u rnexxieli, qedlu għall-kelma tiegħek mulej. Għall-kelma tiegħek mulej, u wara xi bżonn għandek, xtejt il-kelma tiegħu fil-bżonn tiegħek. Għal din il-kelma tiegħek mulej, naf li jinsam fiha. Mulej, għall-kelma tiegħek naf li tfal ġejjin lura. Għall-kelma tiegħek mulej naf li ħajkolli xogħol aħjar milli għandi. Kollox jidher kontra, mulej, imma għax hemm miktub, jiena llum se niddikjara u nemmen li ħanara dak li ntwettni. Għax hemm miktub mulej li jiena ħanitlob u ħanaqla. Hekk biss tista' tara il-qawwa t'Alla taħdem fik. Iċċekkja x'inti tagħmel fil-kwiż qabel nagħlqu. Iċċekkja x'inti tagħmel f'ħajtek, x'qed tgħid. Għax inti forsi tgħid u jiena nemmen, u jiena nitlob, u jiena niddikjara, imma fil-verità x'inti temmen. Temmen li hemm miktub li jista' tinħeles jekk tintelaq fis-sopranatural, jekk timxi fl-ispiritwal, jekk titlaq dak li tgħid id-dinja. Ma jistax ikonna seqlem u seqlaw lawa. Nisimgħu x'tgħid is-sekular. Is-sekular huwa dak li m'hemmx l-ispiritwal fih. M'għandniex irriduh. Għax żgur mhux se jieħdok għand Alla. Anzi, ma jkunux iridu dak li hu Alla fih. Fimt? L-affarijiet tad-dinja dawk huma. Neħħuh, jekk tittara l-qawwa t'Alla hija għażla fina li jew ħanażlu l-Alla b'dak li jgħid, jew ħanqogħdu nilagħbu. U hekk ħanqogħdu nilagħbu m'aħniex ħanaraw il-qawwa t'Alla. Dik hi. Mela iċċekkja x'qed tgħid meta tkun challenged. Għax dak li jibda ħireġ minn fommok jiswa ħafna. Jiswa kemm verament temmen li Ġesu ħaj. Jiswa kemm verament temmen dak li jgħid. Il-persistenza, anke jekk tħossok xifer l-irdum, xorta. Il-kelma tissetilja kollox. Il-kelma taqta' il-kundanna. Aqda fil-barra fil-fond u kalax bik tiegħek u tarom jintlow u jfuru għalik u jibqgħu wkoll għal ta' madwarek. Dik kienet l-istampa li mulej orena. U ħanaqra di. Ġesu uża dan il-miraklu biex jitrasforma l-Petru. Ma rridx iħallih dak Petru li kien biex jużah kif iritu. Jiġifieri jista' jkun li bħalissa jien u intom qegħdin f'dak is-sitwazzjoni. Alright, fej il-mulej ma jridx iżommna hemm ovvjament. Irid jaqlana minn hemm, imma biex jaqlana minn hemm trid taħdem il-kelma tiegħu. Bħal m'għamlet f'dal każ. Immedjatament li taħdem il-kelma tiegħu naraw il-ħsad, naraw it-trasformazzjoni. Mhix għax għamilna xi ħaġa aħna bħal Petru. Għax hemmilna u għax obdejna il-kelma. Biss la ħan nitħabtu, la se noqogħdu niduru kif u laqqax fatta. Just għax tgħid int mulej. U x'għamel? Għamlu sajjiet tan-nies. Ma baqax sajjiet tal-ħut, jitħabat mal-ħut bil-lej. Għamlu sajjiet tan-nies. U min jaf x'għandu pjanat għalik. Once li int toħroġ mill-burraxka li qiegħed fiha. Għax Petru kien f'burraxka. Imbagħad Ġesu qal lil xmud tibżax. Min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies, min issa l-qudiem mulej mal-infiq se nkun barka għal kulħadd. Ħankun xhieda għal kulħadd mulej, se nkun testimonjanza għal kulħadd. Millum il-qudiem mulej malli jiġu lura u liedi malli nirrikonċilja ma dak u ħanaraw il-qawwa tiegħek saltnatek tikbor iktar. Ħammorru nxandru kliemek iktar.
Millum il-qoddim mulej li qed nisma' leħnek sentik dak kollu li jien ħalli tużani għall-glorja tiegħek fil-Knisja u barra. Tibżax. Mela prej li din it-trasformazzjoni tara f'ħajtek. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Jistħoqlu l-mulej. Jistħoqlu. Jiena nemmen li meta l-mulej jkun irid itina l-breakthrough li ħana nkunu qegħdin nitolbu. Ħafna drabi jdum u jew forsi ma narawx għax nimmissjaw mhux għax hu ma jridx, jew għax ma jkunx faithful għal dak li jkun wiegħed, għax aħna nimmissjaw x'imkien. Għax Alla la jikdeb sewwa Alla dak li jgħid jagħmlu, dak li wieħed jagħmel he's faithful, fidil. Ġifieri dik għandha tkun ankra lina li aħna nibqu sodi. Right? Ifhimni, mhux bil-qawwa tagħna, just hear the word. Għax il-kelma hija sopranaturali, waħida biss tagħmel il-mirakli l-kelma. U f'dawn il-momenti hekk verament inħoss fl-ispirtu tiegħi. Whatever was missing, dak li lek titlob għalih, dak li forsi tajt qalbek minnu, illum il-mulej jrid itihulek. Jekk verament tgħidlu mulej għal-kelmtek ħanerġa' naqbad nittama, għal-kelmtek ħanitlob, għal-kelmtek mulej ħaniqaf nibża, għal-kelmtek mulej ħanemmen li jint ħaj u li ħatejn illum. Għalhekk f'isem Ġesu Kristu Mister Qaddis, aħna mulej qaddis, aħna ntuk palissa mulej id-dajsa tagħna mulej. U nitolbuk biex titla' fuqha missier, mulej Ġesu. Grazzi li għażilta, bħalma żilt id-dajsa ta' Petru mulej. Grazzi li għażiltna mulej. Aħna ntuk ir-riżorsi kollha tagħna mulej qaddis. Ma rridu niddependu minn xejn iżjed ħliefek mulej. U għax qed ta' ent mulej. Għax illum qed tkellimna ent mulej qaddis. Għax hija l-kelma tiegħek li aħna smajna mulej. Għax hija l-kelma tiegħek li tgħid li inti fidil mulej qaddis u li kelmtek ma terġax lura għandek jekk ma tkunx wettqet dak li int batta biex tagħmel mulej. Għalhekk aħna issa stess bil-fidi mulej nirċievu mulej. It-tjubija tiegħek mulej, nirċievu l-kelma tiegħek b'revelazzjoni li inti ħaj u li qiegħed hawn mulej qaddis. U nitolbuk maħfra mulej ta' kemm nillimitawk mulej. Inti Alla kbir mulej. Inti qaddis, inti setana, inti r-re tagħna mulej, inti l-qawwa tagħna mulej. U grazzi li ma tħallina qatt. Grazzi li ma tħallina qatt waħedna mulej. Mulej qaddis, grazzi li issa stess iġbiki tagħna qed inwadbuhom mulej. U grazzi li nemmnu li b'mod sopranaturali mulej. Dawn iġbik int qed timlihomna mulej. U tfawwarhomna mulej qaddis bil-breakthrough li aħna għandna bżonn. Il-breakthrough ta' finanzi, il-breakthrough ta' saħħa, il-breakthrough ta' restawrazzjoni, il-breakthrough ta' ħelsien f'isem Ġesu Kristu. Grazzi mulej li issa qed jinqasmu mulej hekk kif inti qed tfawwarhom bil-qawwa tiegħek missier. Fuq kull wieħed u waħda minnha mulej. U ta' dawn aħna nirringrazzjawk bil-qudiem għax nemmnu mulej qaddis li la qed ta' int hekk. Amen. Halleluja f'isem Ġesu Kristu. Halleluja, grazzi Ġesu. Mela, aħwa intom li qegħdin tisimgħuna fuq Facebook u fuq YouTube, jiena nemmen li din kienet kelma anke għalikom. Intom li tiġa intom tal-mulej li forsi qatt m'intkomx qattkom kontu qed tiddubitaw, forsi kontu xettiċi li dan Ġesu huwa ħaj, illum din il-kelma uritkom, il-kelma tal-uritkom li Ġesu huwa ħaj. Li dan Ġesu li inti tista' tirċievi llum jista' jaħfirlek dnubietek
u jtik il-ġenna minn hawn. Jieħdok miegħu l-ġenna meta jkun il-waqt imma minn hawn issir tiegħu. Ġesu jista' jeħilsek u biss jista' jeħilsek minn dak kollu li qed jitturmentak. Jekk inti ittieħ ħajtek, jekk tagħmlu s-sit, is-Salvatur tiegħek, jekk ittieħ ħajtek, jekk ittieħ id-dajsa biex jirkeb fuqha li inti għandek. Għalhekk ejlu din it-talba minn qalbek biss. Mulej Ġesu. Grazzi li intu llum rejtni kemm inti tajjeb. Li inti llum rejtni kemm inti fidil u kemm inti qaddis u kbir mirakulus. Kemm inti tal-għaġeb Ġesu. U jien irridek illum. Mhux b'obbligu u għax hekk, għax irridek mulej. Għax smajt x'int illum mulej u ma rridx ngħix iktar minn għajrek. Għalhekk mulej Ġesu illum nistiednek fil-ħajja tiegħi. U niddikjara li jiena nemmen li inti mitt biex ħadt li dnubieti, ħfirt li dnubieti, xerrid demmek għal dnubieti, difnuk u erġajt qomt. Nemmen li llum inti ħaj mulej Ġesu. Għalhekk ejni tini l-Ispirtu tiegħek mulej Ġesu biex inkompli ngħix din il-ħajja u tgħinni nirfes fuq ix-xitan biex ma nħallihx iktar b'xi mod jiddomina lil ħajti. Għalhekk grazzi Ġesu li llum ilqajtni fil-familja tiegħek u jiena ngħidlek mulej Ġesu għejni ħalli nkun nista' nagħtik il-glorja li jistħoqlok bħajti. Għall-glorja tiegħek. Amen u amen. Aħna nistidnukom biex tkomplu tikbru. Tkomplu ssiru tafu l-mulej, tkomplu tgħixu għalih billi jkollkom il-kelma tiegħu, taqrawha ssiru tafuh, tiġu tixxirku magħna hawnhekk aħna nintaqgħu l-Erbgħa, is-Sibt, il-Ħadd u fost il-ġimgħa jkollna ħafna laqgħat fejn nintaqgħu, anki studju tal-Bibbja jkollna u tkomplu tikbru u tixxirku magħna f'din